Forsi ftit huma dawk li jafu li terz tal-persuni li jgħixu fis-subborg Awstraljan ta' Landillo huma Maltin. Fil-fatt statistika riċenti li ġiet ippubblikata mill-Australian Bureau of Statistics turi kif l-akbar ammont ta' Awstraljani bantenati Maltin jgħixu propju fis-subborg ta' Sydney magħruf bħala Landillo, fejn 27.9% ta' residenti huma identifikati bħala persuni b'dixxendenza Maltija. Iċ-ċifri bbażati fuq iċ-ċensiment tal-popolazzjoni u l-akkomodazzjoni li sar fl-2021 juru s-subborgi bl-ogħla persentaġġi ta' nies bantenati Maltin f'kull stat u territorju Awstraljan. Landillo, fi New South Wales, irreġistra l-ogħla numru ta' Awstraljani bantenati Maltin madwar il-pajjiż kollu, segwit minn Habana fi Queensland bi 11.5% u Hillside Victoria bi 11.1%. Subborgi oħra b'komunitajiet Maltin jinkludu Woodville Park f'South Australia b'1.5%, McArthur b'1.1%, Virginia b'0.7% u Beverly f'Western Australia b'0.7%. Dan apparti li f'Westbury fit-Tasmania 0.7% tal-popolazzjoni għandhom demm Malti. L-istatistika hija bbażata fuq residenti li jgħixu f'subborgi Awstraljani u lokalitajiet popolazzjoni ta' aktar minn 1000 persuna u teskludi l-viżitaturi barranin. Kien madwar 115 sena ilu meta bdew jaslu l-ewwel immigranti Maltin fl-Awstralja. Skont iċ-ċensiment Awstraljan illum għal kull Malti li twieled Malta hemm 4 li twildu l-Awstralja minnhom jew missier Malti. L-ewwel immigranti Maltin bdew jerħula lejn l-Awstralja fl-1912 u kienu telqu minn Malta bit-tama ta' ħajja ġdida u aħjar f'dan il-kontinent imbiet. Għalkemm sal-lum il-ġurnata l-ġenerazzjonijiet li ġew wara baqgħu jħossu rabta ma' gżiritna.